B'investiment ta' €1,600,000, id-dera tal-kampanja tal-Mellieħa se tkun ferm isbaħ milli diġà. Dan kollu għax l-Enemalta dejja b'ħidma biex tqiegħed medda ta' 10 kilometri ta' cables u vultaġġjoli fi trinek taħt l-art fil-Mellieħa. Ħidma li se twassal biex jitneħħew l-arbli għoljin bil-linji antiki li bħalissa jwasslu l-elettriku f'Għawdex. It-tneħħija tal-cables se tnaqqas ir-riski ta' ħsarat bil-maltemp u ta' diffikultajiet oħra relatati mal-operat. It-tiswija u manutenzjoni tal-linji fuq arbli u fuq kollox mhux se jqpaw ikerħu l-kampanja tal-Mellieħa. Uħud mill-arbli laħqu 8 solari għoli u kienu mbnew bejn l-1986 u l-1988. Fil-fatt il-linji ta' 33 kV imdendlin magħhom huma l-itwal medda ta' dan it-tip li għadhom jintużaw f'Malta. Brotta li tibda mill-inħawi residenzjali tal-lokalità għal bajja tal-Adira terġa' titla lejn l-inħawi ta' Torri l-Aħmar fl-aħrax tal-Mellieħa sakemm jaslu fiċ-ċentru tad-distribuzzjoni fil-bajja tal-Armir. Kien aktar kmieni dan ix-xahar li Enemalta bdiet qiegħed il-cables taħt l-art u malli dawn jitqabdu u jibda jgħaddi l-elettriku minnhom. Il-linji l-antiki fuq l-arbli jkunu jistgħu jiżdarmaw. Ix-xogħol maqsum fażijiet differenti u se jwassal għal tisħiħ fil-provvista tal-elettriku f'Għawdex. Dan bħala parti mill-investiment ta' aktar minn €80 miljun fit-tisħiħ tas-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku tal-pajjiż u li beda fl-2014. Dan l-investiment il-kumpanija Enemalta tkompli ssaħħaħ l-affidabilità u l-flessibilità tas-sistema nazzjonali ta' tqassim tal-elettriku mill-klijenti li qed tiżdied sena wara oħra.